Insomma, Buzu Place, todu xtinnegwa, Alla ħalluni namil bit-ċentru sura. Mela, Buzu Place, l-lum ħana rabna ABZolver ma'kom, tarawni nifqal Alla. Insomma, xej, tlaqna. Pretty and she like the flow, but I keep it so jiggy, you already know. I came alone, but I Ta' di ħat mandu minn sabi dil-loba, so jien bis ħanqot nilab kontra xeba random. I mean, ila naqama nilaba, ma vera toġobni u naħseb għalikom. ċo għanda PvP. Ma da kulħat għalli stajqba titini. Għalli sejħan nilab għalla għanda naqa bot. Għax għallejla ma nilabu. Forma kif perfett. Għandi feeling għallaw ġuħat ħeġi attakkani. Tara, ma fiktar minnek kollu. Kif iżżab ħanka l-mulda diġan sejt. Request co-op. Di l-lobanda xaba friendly fire u għol, so jisu billi ħanitlu ġo group xorta għallaha dana. Somma għalla jiex iżżab joħed xol jow le buj. Għan tal-lagna għal-levels. Xider għalla zarma tal-għalla. Brooks għal-bajt. Għajja, għarraħ, hostija. Għaj, ready for groove. Lalla naqma f'għajtlux daqqa tapon. Li għanda wkoll dil-loba m'għandix chat, ġifiri vera tipo biex tikkomunika ma' n-nies jew alla naqbad nidih daqqa tapon jew tipo tistenna sakemm xi ħadd jagħmel l-ewwel mossa. Alla. Dat jaqla xaba jew. Konna diffiċli biex nejnu meta alla qed jirrejpi għal waħda ġewafna. I mean la NPCs u m'hemmx għalfej ħesil. Ġejta. Ejwa, alla ma jekk daħaj jirritardja u juqgħod ixejjer is-sikkina bla d-doċċ. Għal Madonna. Nice and steady, nice and steady. Maħna, illa, assaj, dajsu xil miniboss. Hopefully dal lissa, alla min. Bil-loba suppost tibu alla toqgħod tistenna mhux taqbad titirrax imma jien alla bibżobbi. U alla jekk mhux qed niġġieled mela fakit. Ay Madonna. Ay abbuj. Ay ħama awħal isfel, awħal isfel. What's? Għalleba ma mitx. Għajot jirġa jitla. Nistaw nżqab. Għalla li għarwa għal isfel. Mela, Facebook break malaj. Xen tingħallem it-fajlit. Il-Madonna men. Alla f'ux, alla kif jgħrejpi għawni. Sax dal-loba mux daqsek sabiħa jek mux ħanon nġilat kontra n-nis u għek. I guess dis nistanu namel xi montaġ jek ta' Kristu. L-libax, kif fakki għad il-loba għanna għanna s-sċaj kontra t-lieta. Għalla l-ostjana. Għalla. Il-libax, għalma t-nara ma xan għamalaj. Ej, il-libax. Għalla fos, Let's do. Ay, alla mut. Ups, ħana. Għaxisu il-punt li rrit namel il-lobby sarit għot nistudja għalleja. Il-liba Madonna, daw għalla mġi z-żabġa b'dan niskolla. Alla. Issa. Easy. Alla daru nixi ħamsa Madonna.
Il-leba, għalla, bizzab ħalaq kolla daw kolla. Di sa t-ponta, so għalla ħanif għala l-oskja. Bil-mod, għal nisami. Għal-madonna mi. Nassa faket, għalla kolla ħajmodu. Jissa, hero, għalla ġib il-sħabek. 1v1 piri. Burger King. Ġu. Ej, għamillu finta. Nsejt kif tamilom il-fejt. Kif smax fin. Għalla snaga. Għalla bin-leg il-leg għammu. Ajwa, għalla. Uts, il-leba. Ta' klassi. Għalla nidħol ma' ġewa mux ma' barra boj. Uts, uts, uts. Għalla ma' għajtux. Uts, il-leba. Għalla għalla. Għafem fil-verità, kibu kelli nġilat kontat nej, kienu jħassibu l-oskja. Infatti, għalla da diġa ħaj. Il-leba mit. Il-leba maddan. Ma mit. White out phone, smoking a blunt at the crib with your hoe, we be pounding it up and we zipping it slow. You need to Teknikament dilla badna qatma l-estate għaxem boss li qatma nessi li noqtu. sound pretty and she like the flow, bitch. I keep it so jiggy, you already know. I came alone, but I left with your hoe. She on my couch and we smoking a hoe. Blunt to the face and a room full of